Kemm stennejt dan il-mument tiġi tiftaħ qalbek miegħi. Kemm stennejt li ssib ftit ħin li tiġi dduq l-imħabba tiegħi. Min niħrab, min ninħbej, imma naf kemm int sofrejt. Sewa sew minn xi xabbej u f'ħajtek kemm batejt. Għax naf li ħadd ma jħobbok bħali, le ħadd ma jħobbok bħali. Jien is-salib għażilt biex flokok nagħti ħajti. Le ħadd ma jħobbok bħali. Nafsew dak li jint frittejt għalkemm qatt ma tkellimt miegħi. Nafsew dak li qalbek tħoss għalkemm qatt ma qsamt xejn miegħi. Fit-tfixkil dejjem kont ħdejk, jien miegħek hemm imxejt. Sarfajtek min idejk meta l-kollox kont għajjejt. Għax naf li ħadd ma jħobbok daqsi, le ħadd ma jħobbok daqsi. Hemm fis-salib għalik il-prova għandi. Kemm ħadd ma jħobbok daqsi. Jien miegħek ser inkun, ikun x'ikun li jiġri f'ħajtek. Għal dejjem nibqa' nkun awwalik ġo qalbek. Għax ħadd ma jħobbok bħali, le ħadd ma jħobbok bħali. Le ħadd ma jħobbok bħali, fis-salib il-prova għandi. Kemm ħadd ma jħobbok bħali. Għax ħadd ma jħobbok daqsi, le ħadd ma jħobbok daqsi. Jien is-salib għażilt biex flokok nagħti ħajti. Le ħadd